F'Malta hawn aktar minn 300,000 karozza. Kull sena, kull karozza taħli madwar 1,300 euro petrol. Xarabank jagħmel diversi ġimgħat juża din il-karozza li taħdem 100% bl-elettriku, mingħajr fuel. Kull ma trid tagħmel biex tiċċarġja, qisha mobile. Hawnhekk inti għandek il-socket taħt minn hawnhekk. Kull ma tagħmel very easy. Kemm tiplak jaħmel. Qabdilha dan il-kejbil u tħalliha tiċċarġja mal-lejl. U tista' tiġri aktar minn 70 mil. Hemm ħafna elementi li wieħed irid iqis u li huma vantaġġużi għal dik il-persuna li tiddeċiedi li ssuq vettura elettrika. Tanti silenzjuża illi qed nibża illi ħajkolli nuża l-ħorn ħafna iżjed mis-soltu. U kemm taħli kull darba li tiċċarġja? Inqas minn 3 euro. PJ Olwin, Fabian u Marlon jidħlu f'din il-karozza għall-ewwel darba u morru test drive. Din il-karozza hija parti mill-proġett Demo EV. Qed nippruvaw nuru il-soluzzjoni ta' vetturi elettriċi bħala soluzzjoni biex aħna innaqsu mill-pollution li jew fit-toroq ta' Malta Għawdex. Biża li kellhom li se jifqu bla batteriju dak kollu sfaxxa fix-xejn għax fil-fatt ħadd ma waqaf. U x'jgħidu dawk li diġà użaw din il-karozza għal diversi ġimgħat? Tatni power bħal daqs kieku karozza normali. Stefano, bil-flus li franka b'din il-karozza, xċara rigali lit-tfal. Għamilt l-ewwel kalkoli l-ewwel 4 ġimgħat li kont qed insuq, pratikament il-flus ekstra li kelli li frankajt fuq il-petrol fuq il-karozza l-oħra, infaqthom pratikament rigali tal-miliet issa. Minn issa l-qoddim aħna tim ta' Xarabank se nkunu qed nużaw din il-karozza li taħdem 100% bl-elettriku.